Fil-qasam tal-volontarjat ħafna drabi bejn dak li jagħti u dak li jirċievi hemm l-anonimità. Iżda fil-każ ta' żagħżugħ Andrea Bela l-għajnuna li ta' kienet waħda diretta. Iż-żagħżugħ wasal fejn ħaddieħor ma wasalx hekk kif wera sens ta' altruiżmu u għen kemm setar il-ħaddieħor. Dan kien il-messaġġ li wassal il-President ta' Malta Giorgia Bela waqt li ppreżenta il-Premju Għatjubija Ġwanni 23 lil Andrea Bela, student ta' 14-il sena minn Bormla. Andrea Bela li attendi r-raba' sena tal-iskola sekondarja ta' Bormla għen il-sieħbu tal-iskola Luke li da ma' 9 xhur jissilet il-marda tal-leukemja fl-isptar. Luke miet jumejn biss qabel il-miliet. Patri Dionizju Mintoff li jmexxi l-laboratorju tal-paċi f'diskors li għamel qal li hemm bżonn li tfal minn ġkunitom jiġu malma x'inhi r-responsabilità. Wara x-xewqa li jerġgħu jitlu fl-iskejjer kotba fuq nies bħal Gandhi, Nelson Mandela u l-istess Papa Ġwanni 23. Qal li tfal iridu jiġu malma wkoll x'inhu l-volontarjat għax bekk jitilgħu jgħixu ħajja aħjar u jaraw id-dinja ibidlu għall-aħjar. Il-laboratorju tal-paċi ilu 47 sena jorganizza dan il-premju bil-kooperazzjoni tal-kapijiet tal-iskejjel.